Wasanna f'ħatt il-palm. Dan il-ħatt ażiż tibda il-ġimgħa imqazza. Kif nafu il-liturġija ta' ħatt il-palm tibda bir-rakkont tal-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm u l-kelma għażiża Osanna li tfisser li il-mulej wasal, li l-mulej qiegħed fostna. Imma mbagħad fil-Vanġelu wara il-liturġija tal-kelma u bħala qofol tal-liturġija tal-kelma nisimgħu bħalma nagħmlu f'kulħadd il-palm u tal-passjoni tal-mulej nisimgħu ir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu dis-sena skont San Mark. Jiena nixtieq noffri riflessjoni fuq il-kelma li fil-Vanġelu ta' San Mark titwaslinna minn fuq is-salib. X'insaret is-sissija waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U fid-9 sija Ġesu għajjad bleħen qawwi. Eloi, Eloi, lema sabaqtani, li jfisser Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ġesu hawnhekk qiegħed jikkwota is-Salm 22. Il-komunità Nisranija meta kienet taqra is-Salm 22 kienet tara tant ħebb mal-passjoni, il-batija, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Dan il-vers fejn is-salmista jirrealizza li l-ikbar batija hija li tħoss li Alla telqek, il-mulej qiegħed jagħti wkoll sinjal ta' salvazzjoni u tama għal kull wieħed waħda minna. Nistgħu ngħidu li fuq is-salib Ġesu jagħmel l-esperjenza tal-infern u li hu innoċenti. Iħoss li Alla il-Missier, Alla l-imbierek, li hu l-iben naturali tiegħu, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, Alla l-Missier telqu għaliex tlaqtni. Dan l-abbandun totali li huwa l-esperjenza tal-infern Ġesu iġarraba fuq is-salib. U għaliex jagħmel hekk? Għaliex hu jġarraba qed jeħles lili u lilek mill-infern li ma nħalaqx għalina, imma nħalaq għax-xitan u l-anġli kifra tiegħu. Għalina inħalqet il-ġenna u jmut għalina u jintelaq fidejn il-Missier bil-kliem ta' abbandun meta jgħajjat għajta kbira u jrot ruħu, il-mulej qed jiftħinna il-bibien tal-ġenna. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna.